Grazie, Karen De Battista, bil-kanzunetta ħarsek, hija fis-sufanti. Hi Karen, kif inti? Mhux ħażin, grazzi. Kif inhuwa d-dej is-sajf għalik? Naqra relax bħalissa tal. Naqra relax. Iva. M'inti bniet ma' relax minnek innifsek jew? Insomma, ta' matul is-sena skolastika ħanajtek inkun naqra nfirf xalħin kollu għaddejja minn ħaġa l-oħra. Ma issa l-inqas das-sajf nista' ngħid li qiegħda naqra l-kwiet. Kemm issa jkun qiegħda tipprova tgawdi l-baħar? Multhom ma tixxemmix kemm issa jkun jew tixxem. Le, insomma, noqgħod attenta, ta' nħobb dak innaqra kulur imma mbagħad noqgħod attenta. Dbagħti imma x'tindok għax xidelli fit-toż bjonda. Le tgħidha. L-ispeċjal niġi ħamra nara l-ra ħjar ngħid ftit. Ftit u naqra ta' spiss hekk jiġifieri. Karen, qegħdin naraw ħafna dal-aħħar f'konkorsi differenti qed niffamilizzaw iktar lilna nfusna miegħek. Naħseb nistgħu ngħidu l-karriera tiegħek ilha għaddejja, però dal-aħħar jista' jkun aġlet qabda daqs iktar ritmu. Però kuka li nsaqsik isma' kif bdejt, x'kien li ħajrek tibda tkanta? Jiena minn dejjem kont fil-mużika, ġifieri kont li nitgħallem il-pjanu minn meta kelli 7 snin, ġifieri l-mużika dejjem kienet qiegħda fija. U minn dak iż-żmien l-allima tal-kanti tal-pjanu tiegħi, skużani, indunat li kelli widna tajba għall-kant għax aħna jkollna xi test żgħar ġifieri fejn kunu rridu nkantaw. U minn hemm kienet ħajritni biex nibda nkanta, ġifieri kont ħosem fil-kors tal-iskola. Teacher tal-pjanu tiegħi iva. U mbagħad minn hemm hawnhekk x'isem teacher. Alla jaħfrilha mieta tissa. Ma minnaw, imma għamlitlek pedamenti sodi. Ija, vera nibqa' grata lejha ġifieri. Kienet hija li bditlek bil-karriera li nistgħu ngħidu lilhom il-ġurnata qiegħda tikber mhux ħażin. Kif tippreparli lek innifsek meta jkun ġej konkors? Ovvjament rehearsals jekk hemm nipprattika waħdi kif ukoll mal-għalima tal-kant li kolli f'dak iż-żmien għax ħafna midrabi tispiċċa tbiddel tajt ħanara kif ikun l-aħjar. Ovvjament diskussjonijiet mal-kompożitur u l-awtur tal-kanzunetta, għax nemmen li jekk naħdmu bħala tim nkunu nistgħu noħorġu prodott tajjeb mbagħad kif qed iktar prattika minn naħa tiegħi ħalli f'dak il-lejl toħroġ tajba l-kanzunetta. Għandek xi futur, xi futur għandek żgur xi ħolma l-futur tiegħek, għalhekk għandek xi futur. Bħala kant nixtieq li noħroġ album tiegħi bil-mużika Maltija. Il-mużika Maltija l-qalbi ħafna u issa kif qed navvanzaw naqra iktar anke l-kwalità tal-mużika li qed jipproduċu l-Maltin nixtieq naqra l-qudiem noħroġ album tiegħi nifsi. In ġenerali huma ftit l-kantanti Malti jinkantaw bil-Malti u ftit ukoll huma l-konkorsi li jsiru bil-kanzunetta Maltija. Però għaddiet kemm il-darba fil-programm. Tu pjaċi li tara zaza hekk għantaw xorta l-lingwa Maltija u ktar u ktar nisma' xat bħalek li għadek żgħira fleta li tajt isma'. Jien nixtieq li kolli l-album tiegħi bil-kanzunetti Maltin. Jiena konni bżel l-lingwa tagħna mhix kif taqbad tispjega, forsi daqsxejn ħarxa meta tiġi biex kanta. Jiena kont naħseb ukoll. Imma mbagħad meta tesperjenza inti bħala kantanta tinduna. Tinduna l-ġmil tal-lingwa anke kemm meta tkun qed titkanta u anke meta taqra l-lirika tal-kanzunetti ħafna minnhom ikunu poeżiji mill-isbaħ tibda tajt imma kif joħorġu bihom l-awturi dawn il-frażijiet. U iktar tħossok gburija li għandek lingwa daqstant sabiħa ġifieri li tista' titkanta. Ġifieri jiena l-Malti huwa vera għall-qalbi ġifieri. Vera noħu gost inkanta. Ma titħajjax tikseb inti ġieli ktib kanzunetti bil-Malti għaw tkantom? Le, iktar kont niprofa niktib il-mużika, ma qatt mar nexxieli s'issa. X'inhi li żommok lura? Ma nafx ngħidlek il-verità ġieli nintafa fuq il-pjanu u inkun qed nistenda li xi ħaġa toħroġ hekk qishom idejja jaqbdu jduqqu waħedhom imma qatt mar nexxieli hekk ma nafx għal xiex ma tiġix waħda, forsi ma jkunx il-moment it-tajjeb, forsi jkolli ħafna ħsibijiet fuq moħħi, ġifieri ma nafx. Jalla. Il-mużika tiġik, il-mużika. Naqra l-lirika, naqra problema wkoll eħe. Ġifieri, ma sa naraw, qatt ma se nieqaf nipprova, ġifieri. Le, dik it-tama suppost l-aħħar ħaġa li tmut jgħidu fil-ħajja. X'tagħmel fil-ħajja inti kulli apparti l-karriera tal-kant? Jiena make-up artist u dal-aħħar ukoll kont qed nistudja fuq interior design. Ġifieri bħalissa qed nifoka naqra fuq hekk. Daqs iktar fuq l-estetika hija. U fuq l-arti iktar, ġifieri fuq l-arti in ġenerali għax make-up huwa arti wkoll u d-disinn huwa xi ħaġa ukoll ġifieri. Interior design dal-aħħar nistgħu ngħidu li naħseb dal-aħħar suwa 10 snin Malta ħadna. Ħadna naqra ta' spinta. Eżatt, għamilna ħabta jiena niftakar anki meta kont iżgħar il-ġenituri kienu li jiddiżinjaw id-dar u jaraw kulħadd isu jagħmel ix-xewqat tiegħu. Illum il-ġurnata ma nafx jekk
minħabba l-internet, minħabba. Jista' jkun. Kulħadd jimprovi għalkemm inti jkollok l-idea tiegħek, però tħalli f'idea esperti. Ekku, ekku, għax illum tant ħarġu baffarijiet ġodda, ornamenti, kuluri, amar, li trid, illum kollox joħorġu, ġifieri jekk tmur għand designer, naħseb l-impossibbli jipprova jagħmluhlek, ġifieri le minn daqshekk vera sirna għandna minn fejn naslu, ġifieri, u li ikollok klijenti li jkunu kapaċi jafdaw fik, ġifieri li ħad toħroġ lhom prodott tajjeb hija vera. Qed jafdaw lek tibta ħaġa intom għalihom id-dar tagħhom. Qed ninsemmu l-estetika u l-mod kif tidher tuħsib tagħmel il-makeup. Meta jkollok konkors bħal da jkun kbir, jkun daqsxejn taf li għandek udjenza, ħad tkun fuq il-fosos għandek numru ta' udjenza, apparti television li hija xandira li ħajkun qegħdin isegwuk ukoll it-telespettaturi mid-dar tagħhom. Inti tuħsib tad-dera tiegħek, jiġifieri l-mod mhux biss il-makeup, anke l-mod ta' kif il-ħwejjeġ u kif se tidher fuq il-palk minn ħafna qabel jew pereżempju għal konkors diġà preparat jew tħalli iktar għall-aħħar. Insomma, ta' ġifieri nibda naħseb minn ħafna qabel, ġifieri anke meta nkun qed nagħmel id-diska, ġifieri nkun naf li ħa nħuss hemm festival partikolari. Ikolli diġà image ta' kif irrid nidher, kif irrida tiġi trasmessa l-kanzunetta, ovvjament l-biss jirriflettu wkoll il-feeling tal-kanzunetta. Imma mbagħad inħalli naqra l-aħħar biex nażel x'nixtri u x'nilbes u x'nagħmel, ġifieri. U titkellem ma' tal-familja, mal-kompożitur u l-awtur ma' tal-familja. Ejja le ma' tnej li huma tax. Hekk kollha jkollhom xi ħaġa importanti xi jgħidu, jgħidu li jisma' dak il-kulur naħseb imur naqra ħjar u ngħid naħseb iva vera. U tisma' m'intix rasek jibsa. Le, m'inix taħ m'inix. Tisma' ħafna mill jgħidulek. Aħna nawgurawlek għat 19 Settembru kull suċċess jalla tħu pjaċi u nerġgħu narawk. Good luck. Grazie. Enjoy it, grazie hemmhekk lil Karen ħammolu għal Dr.